ħafna drabi aħna bħala nsara l-iktar li jinteressana ħanejdu hekk u ġustament tajjeb huma l-kodba mqazza. Ħdejn il-kodba mqazza ma joqgħod ħadd u xejn. Dik irridu aħna bħala nsara nifmu illi ma nistawx ma nkunux mitħla tal-kodba mqazza. Tgħidu li bl-amment, insir nafhom bl-amment, kien hawn min fl-istorja li kien jafhom bl-amment. Meta l-kodba kienu rari, però le maħniex mitluba nkunu nafuhom bl-amment. Jalla. Li nkunu mitħla jfisser illi nisimgħuhom, illi nixtruha l-Bibbja, illum għall-grazzja t'Alla għandna l-isbaħ Bibbji bil-Malti li naqrawha. Immaġna kieku xi ħadd jibgħatlek ittra u xi pen friend jew ħabib jew ħabiba jibgħatulek ittra u tgħidu hija da mhux tas-soltu u titfaħħa fil-kexxun u daqshekk illi apparti li mhijiex ħbiberija tkun dispett illi ma taqrax kitiblek dan ħabib, ġifieri mhux se jkunu affar. U daqshekk hija l-Bibbja hija l-iskrittura, il-kodba mqazza l-Antik Testament u Ġdid Testament hija l-kelma ta' Alla ngħidu, ġifieri li Alla mhux qed jikdbilna biss, mhux kitbilna biss, imma kellimna. Ġifieri l-iskrittura hija xi ħaġa li ma nistgħux ngħaddu mingħajrha, hija l-ħobs ta' kuljum tan-nisrani, nisimgħuha, nixtarruha u rridu nħobbuha, rridu napprezzawha. Bil-mod il-mod l-insara tal-bidu ħanejdu hekk sakemm damu l-aħħar apostlu San Ġwan li mitlejn is-sena 100 ngħidu kienu baqgħu jożżuhom dawn il-kodba mqazza u kienu jafuhom bl-amment, però wara il-Knisja huma ħasbu kien hemm it-tendenza illi l-Knisja se tieqaf qisu mal-aħħar apostlu ma' San Ġwan jieqaf kollox. Imħabba l-persekuzzjonijiet li kienu saru ħorox ħafna li rridu jixkupaw lill-Kristjaneżmu, il-Romani, l-imperaturi pagani rridu jaqirdu il-Kristjaneżmu mill-eruq. Allura meta raw l-insara illi qegħdin jiffaċċjaw dis-sitwazzjoni qalu qetgħu qalbhom anki mill-ħajja ta' kuljum. U kienu kienu se jirtiraw, kienu qetgħu kważi qalbhom għal kollox, però il-Knisja sabet mod ukoll kif terġa' tibdax is-sena 100, is-sena 120, 150 qalu hemm speċi jew se nkomplu, se tibqa' għaddejja l-Knisja u baqgħet għaddejja proprju illa għaliex kien hemm ħafna konverżjonijiet, kien hemm ħafna pagani intelligenti, kittiba li saru nsara. Li x'kien importanti ħafna li il-pagani kellhom il-letteratura tagħhom, kellhom l-Omero, l-Ovidio, l-Lucillo, kellhom ħafna kitbiet. Il-kitba żomm ħajja il-lingwa mod, imma l-kitba żomm ħajja lingwa. Illa għaliex dak li jkun jaqra, dak li jkun isir jaf fuq l-antenati tiegħu. L-insara raw li ma kellhom xejn, kellhom biss il-Bibbja. Imma il-Bibbja ħafna minnhom ma kinux jafu jaqraw, ibda minn hekk. U l-Bibbja ma kienx ħobs għal snin kulħadd. Allura bdew jaraw li l-Kristjaneżmu jekk ried ikompli ried letteratura. L-ebda lingwa mingħajr letteratura ma hija se tkampa, jiġri bil-fors. Lingwa trid letteratura, l-kelma miktuba għaliex biex dik tiġi kkupjata u tgħaddi għall-oħrajn. U l-insara ta' t-tieni seklu dak li jagħmlu bdew jaraw l-ħtieġa li l-Knisja
barra l-iskrittura ikollha wkoll letteratura, ikollha kitbiet ħalli jibqa' aħna ngħidu bil-Latin scripta manet, il-kitba tibqa' verba volant, il-kelma ttir, imma scripta manet il-kitba tibqa'. U dak li jagħmlu l-ewwel kittieba tal-Knisja, l-ewwel bdew b'sensiela ta' kitbiet biex ħeġġu lill-insara nedulhom l-apostoliċi jew is-subapostoliċi, rridu jħeġġu lill-insara biex iżommu ħajja il-kitbiet tal-apostli u l-ħajja. Mbagħad għandna l-apoloġeti fit-tieni seklu li taw bidu għal difiża tal-Kristjaneżmu biex juru lir-Rumani, lill-Pagani, lill-Kristjaneżmu l-ewwel ma kienx għadu tal-Imperu Ruman. It-tieni li kellu ismijiet kbar, Ġeremija, Pawlu, Ġwanni, biex juruhom speċi li l-Kristjaneżmu għandu letteratura wkoll. Mbagħad bdew it-tielet seklu jispikkaw Klement u Oriġene, per eżempju, l-aqwa difensur tal-kitbiet tal-Knisja. Fir-raba' seklu mbagħad għandna Hemel, għax mbagħad bdiet l-istorja tal-Knisja, hemmhekk bdiet verament il-qawwa tal-kitbiet tas-Santi Padri meta fir-raba' seklu ċertu Ewsebju, isqof ta' Ċesarija, beda jikteb storja tal-Knisja. Għaliex mingħajr storja m'hemmx poplu, ma jistax poplu ma jkollux it-tifkiriet, u da Ewsebju ta' Ċesarija beda l-ewwel storja tal-Knisja. Mbagħad kien hemm sensiela kbira ta' stejjer tal-Knisja, ta' ġrajiet, kitba tal-ġrajiet tal-Knisja. Għandna fil-5 seklu mbagħad meta il-paganizmu, meta l-Imperu Pagan woqqgħu Kostantinu, l-Imperatur Kostantinu fit-313, u mbagħad bdiet l-era tal-Kristjaneżmu. Il-Kristjaneżmu issa kien sar twemmin ħieles, il-kitbiet bdew jimmultiplikaw ruħhom li ma ngħidlikx, u ġejna niġu fil-5 seklu, is-seklu tal-Golden Age jedulu, is-seklu tas-Santi Padri kbar bħal Ġlormu, bħal Ambroċ, Sant Wistin, l-Aħwa Kappadoċi, San Girgor il-Kbir u sintendi il-5 u 6 sekli huma l-aqwa tal-Knisja sakemm sfortunatament mbagħad l-Iżlam xejjen kollox. U din hija ħaġa tal-iskantament. Kristjaneżmu ta' 5 sekli ta' storja b'dik il-glorja kollha, u f'kemm li ngħidlek l-Iżlam xejjen il-reliġjon nisranija tista' tgħid sakemm imbagħad San Tomas d'Aquino. Jiena dan kollu qedtu fil-qosor għax il-qudiem kollha jrid nagħmlu klips oħrajn iktar fil-qosor, però min irid jara sa dan it-tant sal-ewwel 3 sekli sa Oriġene kont ktibt ktieb patroloġija, ġifieri l-istorja tal-kitbiet tas-Santi Padri, għalhekk hija żewġ kelmiet, patroloġija missirijiet, kitbiet tal-missirijiet. Dan huwa l-ewwel volum, min jixtrih għadu qiegħed għall-beħ, fih l-istorja kollha sa t-tielet seklu. Nisperaw li kollha jrid imbagħad isir it-tieni volum.